Miqjanlerin delli Mixmux olja min sin Innifsini ħaddima marrati Sa mikmini wara nofsinhar nies ta' kull età, tfal, żgħażagħ, nies ta' mezz'età u anzjani erħewla lejn il-Belt Valletta. Jiddominaw kienu l-bnadar ta' Malta u tal-Partit Laburista. In-nies interessaw ruhom ħafna fil-wirja tal-karozzi Ford klassiċi li saret fi Pjazza Tritoni. Ħadu gost ukoll bil-marċi ferrieħa mill-banda tal-Partit Laburista fost oħra. One News kien preżenti fit-toroq tal-Belt Valletta u tkellem man nies dwar għaliex kien importanti għalihom li attendu għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju organizzati mill-Partit Laburista. Aħna ġejna hawnhekk biex niċċelebraw, mhux biex nipprotestaw. U nqawwlu qalbu l-Partit Laburista x'tant jagħmel ġid qasanna biex nirringrazzjawh. Mhux ta' ħalleh jum il-ħaddiem għax ġejna pensjonanti ma nagħtux każ. Il-Partit Laburista il-ħaddim dejjem jgħinu u dejjem jgħinu fis-sott u fit-tajjeb. Biex nagħti s-sapport kbir tiegħi lill-Dr. Robert Abela. Qalbna hemm tħabbat aħna mal-ħaddiema. Nagħti appoġġ il-Prim Ministru tal-ġid kbir li qed jagħmlilna. Għax li kieku ma kienx hu, kieku ma nimxux kieku fil-ħajja. U fl-istess ħin ġejna ngħidu grazzi lill-Prim Ministru tagħna tal-li jieħu ħsiebna li aħna anzjani. Aw sir għamel ġid u anke fi żmien ħażin bħal-pandemija, gwerra, whatever. L-istess. Allura ħassibna l-koll u għawek li ngħidulu grazzi. Dejjem ġejtid, minn bintu kelli 10 snin nagħmlu l-Butter of Flowers u nbqgħu ġejjin hawn. Dr. Abela sab żmien diffiċli, speċjalment żmien il-pandemija u nixtieq ngħidu proset. U llum il-ġurnata tinrewwem fija għandek tifla ħata tisem ukoll illum fil-band tal-partit. Illum il-festa tal-ħaddiem hu verament li jiena saxxaħt ma ħaddim kontu u xorta qed niċċelebra ili minn dejjem. Biex nagħti l-appoġġ lil Robert Abela jiena kull sena niġi qatt ma nitlifa. Illum ġejna hawnhekk biex nikkomunikaw naraw xaw fuq Robert u biex noħdu gost u fl-aħħar mill-aħħar. U li għandi fil-butina l-lum il-ġurnata bil-pensjoni taħ saħħa tal-Labor. Niġu nissapportjaħ all out. Sakemm il-bambini tini saħħti u kun għadna ħajja nibqa' niġi. Għax kemm li pensjonant jien dejjem ħadd iż-żieda. Dejjem tagħna. Jiena ġejt biex nagħti l-appoġġ kontinwu l-Prim Ministru għax nafu x'ġiet tagħmel u jiena naf li hu l-partit li hu favur il-ħaddiem u li dejjem kien hekk u dejjem sab biex jgħinhom. Għal-ġid li għandna, dak kollox. U nirringrazzjawh minn qalbna tal-pandemija biss li sab quddiem wiċċu biżejjed baqa' jagħmel x'iridu iżjed in-nies. Ġejt taw biex nirringrazzja l-Prim Ministru Dr. Robert Abela tal-ġid li qed jagħmel għall-poplu kollu. Ringrazzja Robert li wara 50 sena tani tal-bolol li. Biex nagħtu appoġġ lill-Prim Ministru tal-ġid kollu li ta' u tal-għajnuniet li ma kienx għal-Partit Laburista jiena kieku bla pensjoni speċjajt. Dan il-jum huwa jum għażiż għalina u jiena ġejtaw biex ingawti l-ġid u dak kollu li qed isir ġo pajjiżna veru pajjiż li mhix il-qudiem b'ekonomija soda u ħafna proġetti li qegħdin iwasslu il-pajjiż u kif ukoll il-ċittadini għal ħajja aħjar. Astrio